Shanice, kemm int sabiħa, isek principessa. Fejqa tkun nobsor nisa tasal din ġurnata. Imma fl-aħħar wara 6 snin minn nisbaħ qegħdin hawn. Kate, fl-aħħar waslet il-ġurnata li tant ilna nistennew. Ftit minuti oħra se nkunu miż-żewġin. Kemm jiena fortunata li ħanqatta ħajti miegħek. Inħossni l-aktar raġel kuntent li għażilt li taqsam miegħi il-kumplament ta' ħajtek. Jiena u int nagħmlu tim tal-ġen u nemmen li flimkien nistgħu nelbu kull ostaklu li toffrinna l-ħajja. Inħobb li ddaħħaqni ħafna u l-kreattività tiegħek dejjem taffaxxinarni. Imma qalbek Kit, għandek qalbek speċjali wisq. Ma nafx kif, imma jinnixxielek iġib ferħ kbir miegħek tkun fejn tkun. Shanice, grazzi ta' kemm iddaħħaqni. Tispirani, tagħtini support u anke tqabbiżjieni. Iżda ta' fuq kollox grazzi tal-li timlieli ħajti u tagħmilha waħda tal-ġen. Imma l-aktar ħaġa importanti hi li tagħmilni l-aqwa verżjoni tiegħi nnifsi. Jiena nwedek li dejjem inkun hemm għalik u nħobbok minkejja kollox. Issejja ħanibdew dal-kapitlu ta' din l-avventura l-ġdida flimkien. Jiena ħerqana u għandi kurżita kbira biex nara kif qed iżvolġi l-istorja tagħna flimkien. Inħobbok ħafna. Can you feel?